qabel xejn bonġu lilkom li qegħdin hawn, bonġu l dawk li qed jarawna fuq Facebook u bonġu telespettaturi illi wkoll qed isegwu din il-konferenza. Jekk kolli ngħid kelma illum hija u nixtieq ngħidha mill-bidunet kemm verament qegħdin inħarsu lejn għada aħjar. Diffikultajiet ġew, diffikultajiet kien hemm, diffikultajiet jafu jerġgħu jiġu, imma kemm importanti li tara kif għada ħajkun verament aħjar. U għal dan bħala gvern rajna kif nistgħu ngħinu lill-familji Maltin, lin-negozji Maltin, imma ovvjament dekasteru tiegħi huwa aktar fuq dak li għandu x'jaqsam ċertu miżuri li huma indirizzati direttament għall-familji għax fl-aħħar mill-aħħar kull miżura tissarraf f'ekonomija ikbar, tissarraf fiktar negozju u fl-aħħar mill-aħħar il-familji jiġi għandhom ukoll ma ninsewx illi ħafna minn negozji fil-fatt huma mmexxijin għal nas f'pajjiżna dawk li huma negozji żgħar huma mmexxijin minn familji. Nixtieq li nispjega wkoll u naħseb li din tridu nżommuha kollha kemm aħna f'moħħna li dawn il-miżuri li ħabbar il-Gvern nhar it-tnejn u hemmhekk qed nitkellmu fuq 900 miljun euro. Ovvjament hemm minnhom li huma dirett tan-negozju bħal hemm minnhom li huma dirett tal-familji huma bżieda mal-budget tas-sena l għaddiet. Hawnhekk ma bdilniex dak li għedna fil-budget u morna dal-miżuri l-ġodda, imma dan kollu huwa bżieda ta' dak li għamilna fl-aħħar budget u nifriska ftit il-memorja fuq ċerti affarijiet introduċejna benefiċċji ġodda l-aħħar budget u f'Marzu daħħalnihom fis-seħħ minkejja l-pandemija. Kellna wkoll il-5 żieda konsekuttiva fil-pensjonijiet tal-anzjani tagħna. Kellna wkoll twessieħ ta' ċertu benefiċċji. U allura importanti illi nżommu quddiem għajnejna illi minkejja li dan huwa veru pakkett individwali imma rridu nħarsu leħ ukoll f'dak illi huwa ukoll il-vot li jidħol il-qasam soċjali. Jekk inħarsu lejn qasam soċjali bħala Ministeru tagħna u nżid miegħhom il-housing, għal din is-sena il-Gvern se jonfoq iktar minn terz tiegħu min-nefqa kollha tiegħu mill-budget kollu għandek terz tal-infiq illi ħajmur fuq dik li hija n-nefqa biex ngħidlek soċjali. Qegħdin naraw ukoll illi nżommu ċertu kontinwità u allura il-miżuri huma miżuri biex ngħidlek ukoll kontinwazzjoni tal-eruq ta' dan il-Gvern, l-eruq b'saħħithom il-liva. Mela le, irridu nħarsu lejn in-negozju, dejjem għedna aħna business friendly, imma l-ruħ soċjali qiegħed hemmhekk u qiegħed hemmhekk b'saħħitha. U din hija xi ħaġa li anke f'dan miżuri, anke fuq dak li żidna mal-budget terġa' tispikka. Hawnhekk qed naraw kif imwiżnu mela le li żjejru lil batut, anzi nwiżnuh iktar forsi b'saħħa f'dawn il-mumenti, imma rridu ninċentivaw ukoll l-ekonomija għax bl-ekonomija b'saħħitha inti mbagħad tista' timxi l-qudiem anke bħala kwalità tal-ħajja. Forsi nibda qabid bissima waħda mill-ewwel miżuri hija l-miżura tal-vouchers li se nagħtu bħala gvern lil kull min għandu 16-il sena f'Malta għawdex voucher ta' 100 euro kull persuna. U ma voucher li għandhom biex ngħidlek żewġ għanijiet, l-ewwel għan ovvjament li huwa pjaċir tagħna lkoll m'għandix dubju li wieħed jara il-familji Maltin mela le għaliex le. Wieħed joħroġ jiekol, wieħed jista' jmur weekend break u dik hija xi ħaġa illi qed inħarsu anke minn dak l-aspett. Imma mbagħad hemm l-aspett ieħor kif bħala pajjiż ħankomplu inkabru dik li hija l-konsum domestiku. Pajjiżna u għandu ekonomija hija dik li hija, pajjiż li għandu ekonomija b'saħħitha, pajjiż li għandu wkoll ekonomija miftuħa ħafna u allura jekk nieħu din miżura tal-100 euro li kull persuna li għandha aktar minn 16-il sena se jfisser li l-Gvern hawnhekk qed jinnetta qed jinġektja, anzi ħanuża l-kelma proprja, qed jinvesti 34 miljun f'dik li hija l-ekonomija tal-pajjiż u wkoll fil-but tan-nies. U dik hija xi ħaġa illi użajt it-terminu investiment huwa veru investiment għax inti li ssaħħaħ il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini tiegħek, li tkabbar il-konsum domestiku fi żmien meta tlifna il-konsum li ġej minn barra, huwa importanti li inti l-għonet vera tirrewardja għal dak li jkun anke s-sagrifiċi li għamlu ħafna persuni, ma wkoll illi inti qed tara kif ħadd kabbar
l-ekonomija domestika u hawnhekk partikolarment din il-miżura hija mirata biex ngħidlek għal dak li huwa forsi nistgħu nsejħulu l-aspett turistiku tal-ekonomija tagħna. Għal darb'oħra wkoll nfakkar illi minn barra illi ma żidna taxxi fl-ebda budget bħala gvern, fl-ebda budget ma żidna xi taxxa jew għamilna xi piece ieħor. Anke f'dawn il-momenti diffiċli, anke meta qed nagħmlu budget min budget għajdu li trid pakkett ta' inċentivi, hawnhekk ma żidna l-ebda taxxa u ma żidna l-ebda piece. Al kuntrarju, ħanatu għal darb'oħra tax refund. U dik ukoll xi ħaġa li għamilna u xi ħaġa illi investejna bil-kbir. Inkellem ukoll issa forsi ftit fuq xi ħaġa li bla dubju twassal għal benefiċċju għall-familja u dak huwa r-roħs li ħandaħlu fis-seħħ jekk inkorrett minn nhar it-tnejn ta' 7 ċenteżmi kull litru fuq dak illi huwa il-fuel. Ja xi ħaġa li wkoll veru tista' tara minn aspett ekonomiku, imma tista' ma ninsewx ukoll fl-aħħar mill-aħħar il-popolazzjoni tagħna tuża petrol u tuża diesel. U forsi l-iktar miżura li nixtieq naqsam ftit ħsibijiet magħkom hija l-miżura tal-in-work benefit. Meta tlaqna bħala gvern minn day one kellna żewġ maxims prinċipali nazzar ngħid. Dak li aħna business friendly, dak li rridu nkabru l-ekonomija u rridu naraw aktar nies jiġu f'pajjiżna rridu naraw li jiżdied l-esportazzjoni, li l-bilanċ tal-pagamenti ikun favorina. Imma naħseb waħda mill-iktar affarijiet li għamilna tul da snin u hawnhekk għal darb'oħra terġa' tingħata impetus kbira huwa making work pay. Illi inti jaqbillek li tmur taħdem. U din hija miżura tal-in-work benefit illi mhux biss għax ngħidha jien jew għax jgħidha l-gvern illi ħadmet u l-irnexxiet, imma xi hija verità. Kena żewġ miżuri b'saħħithom f'din il-leġislatura kompna nżidu fuqhom ġew introdotti fil-leġislatura ta' qabilha l-in-work benefit. L-in-work benefit huwa benefiċċju li jitħallas il dawk il-persuni illi mid-dinja tar-reġistrarju u mid-dinja fejn ma jkunux qed jipparteċipaw fid-dinja tax-xogħol hawnhekk ħarġu biex jieħdu sehem f'dik li hija l-ħidma ekonomika, allura tinkabru l-ekonomija, imma wkoll huma stess għandhom rol importanti illi aħna qed nirrikonoxxuh permezz tal-in-work benefit. Ġast biex ftit figuri malajr, ta' min jgħid li bħala in-work benefit jista' japplika għal 3 kwalitajiet ta' familji. Ġifieri qed nitkellmu fuq koppji fejn għandek it-tnejn jaħdmu, hemmhekk ukoll se jkollok nies li jkwalifikaw għall in-work benefit, għandek dak li huma single parents ukoll jipparteċipaw f'dik li huma in-work benefit u għandek koppji fejn jaħdem ġenitur wieħed biss. Din hija miżura li ġeneralment tħallas 3 xhur blura u bil-miżura li introduċejna nhar it-tnejn se nolqtu se ntejbu l-inkam ta' xejn lanqas minn 3,900 household. Bil-miżura ta' nhar it-tnejn fejn qed nofru dil żieda, fejn qed nofru anke ejja ma ninsewx hawnhekk ukoll il-gvern offra ħlas ta' darba ta' €250. Isek għandek bonus ieħor ta' €250 lil daw il-persuni. Hawnhekk qed nitkellmu minn din il-miżura biss se jgawdu madwar 3,900 household djar u hemmhekk ħanolqtu wkoll madwar 6,400-6,500 tifel u tifla. Huwa benefiċċju li huwa b'saħħtu u hekk iridu ngħidu wkoll illi huwa mmirat biex ikoll itkebbar mela l-attività ekonomika imma mbagħad naraw kif ħanejnu wkoll. Forsi nitkellem fil-qosor dawk li huma koppji fejn jaħdmu t-tnejn, hawnhekk idħul is-ceiling tajjeb żdied b'1300. Jiġifieri hekk inti titlaq minn wieħed ħares għandi l-figuri forsi tidħol iktar quddiem, imma hawnhekk rajna illi inti mhux biss ollejna l-in-work benefit imma wkoll ollejna ceiling. Allura dak minnu nnifsu se jgħinek biex jikkwalifikaw aktar nies. Inti l-faxxa li ħadd ilħaq se tkun ikbar. Illum l-ogħla rata possibbli hija ta' €1,300. B'dan il-bdil, b'dan iż-żieda f'dan il-benefiċċju, dik ir-rata wieħed jista' jirċievi sa' €1,400 għal kull wilt malli hu għaxu jidħol fid-dinja tax-xogħol. Għal dawk li għandhom dħul sa' 18,111 hawnhekk ħajkun hemm
żieda ta' €100 fis-sena. Min jaqa' taħt 18,000 l-inkam tiegħu 18,111 dak ħajara żieda ta' €100 għal kull wild li għandu. Għal dawk li jaqalaw bejn 18,112 u 22,811 hawnhekk iż-żieda ħad tkun €50 fis-sena għal kull wild, u mbagħad għandek dawk li jaqbżu 22,800 sa 26,000 li hawnhekk iż-żieda hija ta' €30 fis-sena. Li wkoll jekk inħarsu għal dak li huma xi jirċievu, jekk iħarsu lejn persuna massima, is-ceiling żidiet kważi b'1,000 €. Hemmhekk kellek żieda ta' €1,000. Jekk inħarsu għal dawk li huma għal familji oħrajn, hemmhekk ukoll is-ceiling żdied. Dana l-in-work benefit għandu xi ħaġa li hija importanti li nżommuha f'moħħna. Meta inti tiġi biex jitkejjilek jekk inti tikkwalifikax għall-in-work benefit jew le, il-ceiling tiegħek huwa maħdum fuq il-paga tiegħek. Jiġifieri jekk jiena mix-xogħol ma naqlax 18,100 u m'għandix ta' ġifieri, m'għandi income ġej minn x'imkien ieħor, allura dak l-income li ġej minn x'imkien ieħor mhux ikkalkulat bħala ceiling illi inti ma tridx taqbeż biex tieħu l-in-work benefit. Hemmhekk il-benefiċċju minn barra li qed jagħti l-flus qed ukoll hawnhekk f'dan il-każi jaġġevola li l-iktar nies jikkwalifikaw għalih preċiżament għaliex m'hux ikkalkulat l-income kollu. Il-popolarità ta' dan il-benefiċċju jekk nitlaq għal dawk li huma single parents fl-impjieg, f'Diċembru tal-2015 kien hemm 786. December 2015 dawk li huma single parents in employment li kienu igawdu minn dan il-benefiċċju kienu 786. Marzu li għadda dak in-numru irdoppja, litteralment irdoppja. Ġifieri hawnhekk qabel kellna 786 illum qed nitkellmu fuq 1592. Jekk inħarsu lejn dawk li huma koppji li jitnej jaħdmu ukoll f'Diċembru 2015 kien hemm 550. Hawnhekk ukoll erġajna iktar minn irdoppjajna. Morna għal 1,159 persuna. U l-istess pattern tista' tgħid li qiegħed hemmhekk. Fil-fatt kif diġà ċennajt qabel hawnhekk qed nitkellmu biex inkun preċiż 3895 households. Ġifieri 5 inqas minn 3,900 u 6,500 tifel u tifla. Ukoll jekk wieħed iħares lejn l-expenditure illi ħares net il-pagamenti li ħarġu minn Diċembru tal-2015 qegħdin nitkellmu fuq 1.354259 dak li huwa euros. Nitkellmu fuq kollox jiġi biljun 354 euro u 259. Pagamenti illi kifet jorqtu biex ngħidlek strata wiesa tas-soċjetà tagħna. Nixtieq infakkar ukoll li minn barra l-miżuri li qed indaħlu, dan huma wkoll hemm ukoll miżuri illi xorta baqgħu fis-seħħ. Waħda mill-iskemi li kellna kienet ta' €800 illi bdejniha minn Marzu u hemmhekk joħroġ ċar laqal ta' dan il-gvern illi ħriġna mill-ewwel niffaċċjawha ir-realtà mill-bidu ta' Marzu ma li tfaċċja l-ewwel każ hawn Malta. Hemmhekk kellek nies li kienu jieħdu dak il-benefiċċju u jieħdu wkoll imma pereżempju kienu fuq tapering of benefits. Tajjeb, tapering of benefits fejn titħalt lura fid-dinja tax-xogħol u ma fil jiġbdulek is-servizzi soċjali f'daqqa kif kien qabel jibdew inġebbulek fuq 3 snin. Dak il-benefiċċju anke minn għamel benefiċċju mill-800 mill-iskema ta' 800 sew jekk hu parent kellu joqgħod id-dar ma' tfal tiegħu, sew jekk huwa persuna li għandu kundizzjoni medika. Dak ħadu bżieda ma' tapering of benefits. Iġra m'għadniex isma' all right issa ħantik 800 imma mbagħad ma tistax tieħu tapering of benefits, dak ma minniex. Il-tapering of benefits baqa' dej u hawnhekk qed naraw li allura verament kien hemm impetus mill-gvern mill-pajjiż kollu at the end of the day illi nkunu iktar solidali ma' xulxin u nimxu iktar il-qoddim. Ta' min jgħid ukoll l-istess min kien qed jagħmel użu minn dawn il-benefiċċji baqa' xorta iċ-child care b'xejn. Bqajna wkoll u dik hija xi ħaġa oħra illi mhux biss wettaqna dak li kien hemm fil-budget, mhux biss iffaċċjajna r-realtà imma saħansitra minkejja kollox u minkejja żminijiet daħħalna
benefiċċji ġodda. Infakkar pereżempju dak li wedna fl-aħħar budget fejn jidħol iċ-child bonus, li huwa bonus lil kull koppja lil kull persuna illi jkollha wilt jew li tkun iffinalizzat il-proċess ta' adozzjoni ta' tifel jew tifla. Dak kien benefiċċju ġdid, ma ġibniex skużi u dak il-benefiċċju daħħalnieh fis-seħħ f'Marzu. Żidna benefiċċju ieħor l-istess fejn jidħol dawk li huma senior citizen grants, li hemmhekk għall-ewwel darba wkoll dawk l-anzjani li qegħdin f'dar privata u jħallsu minn butom, hemmhekk qed naraw illi jieħdu għotja ta' 300 euro. Ukoll benefiċċju ġdid. Benefiċċju illi jwieżen il dawk illi anke fl-aħħar snin ta' ħajjithom għażlu biex ngħidlek triq illi ma jkunux qegħdin jiddependu mill-gvern. Ma rridux ninsew ukoll diversi miżuri illi kellna fl-aħħar budget. U għet nixtieq, jekk tippermettu nixtieq nagħmel ngħid verament grazzi kbira lin-nies kollha, ovvjament grazzi kbira anke lill-poplu hemm barra, għax kieku l-poplu ma kkoperax, kieku l-istorja setet kienet differenti. Imma nixtieq nieħu l-okkażjoni u ngħid grazzi kbira lill-ħaddiema kollha li hawn taħt dan il-Ministeru. U partikolarment anke dawk li jieħdu ħsieb is-social security li qasmu ċekkijiet. Ejja ma ninsewx li x-xogħol kollu ieħor, pereżempju f'pajjiżna qed nitkellmu fuq madwar 93,000 pensjonant. Pensjonijiet baqgħu ħarġin on time on għala xejn u bżieda ma dak ix-xogħol li kienu jagħmlu dejjem hawnhekk rajna illi verament they rose to the occasion u nixtieq mill-ikbar wieħed sa l-inqas wieħed ngħidilhom grazzi kbira. Forsi nitkellem ftit ukoll fil-qosor dak li huwa l-qasam tal-anzjani. Qasam tal-anzjani pajjiżna bħal kull pajjiż ieħor, partikolarment fl-Ewropa, għandna fenomenu fejn qed naraw li l-persentaġġ ta' pensjonanti dejjem jiżdied u inti għandek forsi allura hemmhekk il-popolazzjoni tiegħek illi qiegħda tixjieħ. Hawnhekk derinna illi għandna wkoll nagħtu rikonoxximent il dawk illi ħadmu li fis-servizz fejn jidħol il-ħarsien tal-anzjani. Huwa settur li bħala gvern għandna nitkellem bissa għal San Vincenz illi huwa high dependency. San Vincenz hemm 11% madwar 11% residenti. Ma dawk il-11% resident f'San Vincenz għandek imbagħad 1800 ħaddiem. Hemmhekk ir-ratio huwa li ma' kull resident, ma' kull anzjan, inti għandek madwar 1.5-1.6 persuni, mhux 1:1, hemmhekk iktar minn 1:1. Hawnhekk ukoll għall-grazzja tal-ħanin Alla sallum ma kenniex każ wieħed illi mitilna xi ħadd San Vincenz illi kellu il-COVID-19. U hawnhekk ukoll veru dawn in-nies veru ħadmu veru għamlu il-mirakli. L-istess aħna nirrikonoxxu wkoll il-ħidma u s-sem li nataw minn djar oħra f'dak is-settur. Nifmu illi seta' kien hemm xi spejjeż żejda, nifmu wkoll illi kienu parti minn dal-miraklu kważi tista' tgħid, illi rnexxina nagħmlu ma jkollniex ix-xeni li rajna f'pajjiżi oħrajn, pajjiżna ħafna kbar minnha, pajjiżni għandhom l-ekonomija kbira, aħna ma kenniex għalfejn ngħidu li our nursing homes have been wiped out, kif għamlu pajjiżi oħra illi ekonomikament huma ferm aħjar minna lanqas hekk jippretendu. Imma hekk ukoll anke lis-settur illi mhux tal-gvern biex ngħidulu hekk, hemmhekk ukoll hemm vot addizzjonali għal din is-sena ta' 2 miljun euro. Hawnhekk aħna minn barra li nirringrazzjahom kollha kemm huma lis-settur kollu u nirringrazzja b'mod partikolari nerġa' ngħid lill-ħaddiema ta' San Vincenz, hawnhekk ukoll il-gvern għalkemm il-gvern mordnax lockdowns, aħna ma dnilhomx idħlu għexu hemm, imma kienet inizjattiva tagħhom li daħlu l-ħaddiema tagħhom, kienet xi ħaġa volontarja ma xi ħaġa li xorta aħna gvern li napprezzaw għalkemm ma kienitx xi direzzjoni tagħna. U hemmhekk għandna vot għal dak li huwa qed nitkellmu fuq 2 miljun euro biex inkopru xi spejjeż addizzjonali li seta' kien hemm. Għal dawk li kienu ħajżewġu u allura sfortunatament u qed jifhem ukoll il-pressures jista' jkollhom hawnhekk kull min kellu t-tieġ u kellu jipposponih ħajkun hemm mota ta' 2,000 euro lil kull koppja. Li x'għandu x'jaqsam il-gvern aħna nixtiequ ngħinu kulħadd. U dak u anke da wieħed jifhem il-preparamenti li jkunu għamlu, wieħed jifhem id-depożit forsi li jkunu ħalsu
li forsi partijiet minnhom ma jiġbruhomx lura, u allura hekk ukoll qed naraw illi ħanejnuhom botja ta' 2,000 euro. Naħseb waħda mill-iktar ukoll, u nibda nasal biex nikkonkludi, waħda mill-iktar miżuri wkoll li hija sinifikanti ħafna hija fejn jidħlu il-koppji żgħażagħ tagħna. Koppji żgħażagħ illi d-dinja timxi dejjem il-qudiem il fejn koppji żgħażagħ jkunu jridu jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom hawnhekk kien hemm riforma kbira. Ġew hekk qed nitkellmu l-ewwel nett is-ceiling tela fuq proprjetà li tista' tixtri sa 400,000 euro. Dan il-benefiċċju inti tista' tibbenefika għalih anke sa xirja ta' proprjetà ta' 400,000 euro. Hawnhekk qed naraw li kabbarna il-konċertina biex naqbdu pocket iktar. U hawnhekk il-każ li kien qabel kienu jħallsu rata preferenzjali ta' 5% relattivament hemmhekk, illum qed nitkellmu li dik ir-rata niżilniha għal 1.5%. Hawnhekk ir-rata tal-interessi ir-rata li wieħed ħajħallas il-bol fuq il-prezz tal-proprjetà hawnhekk qed ngħidu li ġie inqas minn terz ta' dak li kien. Minn 5% hawnhekk issa qed nitkellmu illi ir-rata hija ta' 1.5%. Naħseb illi qed mhux ħażin forsi allura nibda nagħmel forsi ftit konklużjonijiet u mbagħad ovvjament miftuħa l-kummenti jew domandi tagħkom. Kenna riżultat tajjeb, kenna riżultat li xtaqna ma tħallniex għalih dal-eżami, id-dinja kollha ma xtaqħax tidħol għal dal-eżami, imma għal-anqas minn dal-eżami barra li l-umanità forsi nieħdu ftit lezzjonijiet kollha kemm aħna, illi forsi jagħmel iktar sens jekk bħal-umanità ninvestu f'mediċini, ninvestu f'riċerka medika milli ninvestu kif ħanamlu xi programm Star Wars jew nivvintaw xi missila ballistika ġdida u li toqtol 100,000 ruħ malli taħbat mal-art. Kemm forsi kien ikun aktar għaqli bħala umanità li investejna fejn jidħol il-pandemija. Hawnhekk ukoll ma naħseb li ħriġna bl-unuri, mhux biss bħala gvern u bħala poplu, ukoll fuq iż-żewġ Franz. Jiġifieri tisma' nies li jqogħdu jargumentaw għax l-ekonomiku at the cost of social, jew bil-maqlub, is-soċjal u abbandunajna n-negozju li mhux il-każ. Mhux il-każ. Riżultati pożittivi kienu fiż-żewġ oqsma. Jekk inħarsu fejn jidħol il-servizz tas-saħħa u minn hawn insellem ħaddiema kollha li jaħdmu fis-servizz tas-saħħa, meta kien hemm pajjiżi li rrekorrew għand il-WHO, għand il-World Health Organization u bdew jisma' x'mudell ħana nistgħu naqbdu, x'mudell ħanamlu. Ir-risposta li ħadu mill-World Health Organization mhux mill-Ministru Falzon jew u minnu, kienet ħarsu lejn il-mudell ta' Malta. Daqshekk kellna suċċess fejn jidħol il-qasam mediku. Ukoll fejn jidħol il-qasam ekonomiku. Mid-dinja kollha, pajjiżna huwa l-iktar pajjiż illi ta' inizjattivi f'din il-pandemija, l-iktar pajjiż illi ta' persentaġġ għoli mill-GDP tiegħu. Meta wieħed iħares li prodott gross domestiku u jara ovvjament tara fuq dak li huwa l-popolazzjoni tiegħek, pajjiżna kien l-iktar pajjiż li ta' proporzjonalment flus investa għammura għat-terminu ta' qabel. Illi investa flus, investa risorsi, li tajna spinta mill-pajjiżi l-iktar mill-pajjiżi kollha tad-dinja. Ġifieri warajna hemm il-Ġappun u wara l-Ġappun hemm il-Lussemburgu u hemm il-lista tal-pajjiżi kollha. Ġifieri joħroġ ċar illi bħala pajjiż ħarisna bħala lejn il-pandemija mod holistiku, rajna li ma ninsew il-ħadd barra, veru dejjem iktar x'tagħmel fil-qasam soċjali, you can never say it's done. Dejjem ħajkollok xi ħaġa ġdida. Imma naħseb illi hawnhekk ħriġna bl-unuri. Grazzi tal-aħħar lill-poplu Malti u Awċi u rejna solidarjetà, forsi anke f'dal-mumenti kien hemm u rejna ftit iktar solidarjetà forsi mis-soltu u jiena l-awgurju tiegħi huwa illi s-solidarjetà ta' bejnietna jekk irnexxielna nsaħħuha ftit dal-aħħar 3 xhur u jien nemmen li rnexxielna nsaħħuha ftit dal-aħħar 3 xhur, jiena nawgura li mhux issa jgħaddi daw u nerġgħu, jiena nawgura dik is-solidarjetà mhux biss tibqa' hemm imma tissaħħaħ. Jekk aħna bħala poplu nimxu flimkien, jekk aħna nikkoperaw, jekk Alla jrid naslu wkoll. Jiena ħadd jgħid grazzi ħafna ġdid lilkom il dawk il rawna, ma nafx hekk kummenti jew xi mistoqsijiet.
Ministru, waqt il-COVID-19 kelkom diversi helplines. Forse m'għandek xi ċifri issa, ma napprezza kieku jkollok ċifri ta' kemm entu nies f'diversi sitwazzjonijiet fosthom kellkom ta' solitudni u forsi nies li kellhom sfidi ta' saħħa mentali, forsi ġenituri li ma setgħux jikkopjaw mat-tfal li għax ikollhom xi sfidi bħal awtiżmu eċetera li waslu anki għandna l-ġurnalisti sfidi li mhumiex faċli. U tieni mistoqsija minn issa sal-budget li jmiss il-budget ta' Ottubru ma tantx fadal. U naf li ovvjament intom bħala Ministeru kull Ministeru jkun qiegħed jibda jaħdem biex iżid il-budget għax dejjem hemm bżonn. X'inhuma forsi l-bżonnijiet li qed tafsu fuqhom l-iktar? Forsi inti bħala Ministru għall-qasam soċjali li għandek budget mhux ħażin, forsi fejn tixtieq li żżid, fejn tixtieq li ssaħħaħ. Ħanibda bl-ewwel waħda Marija. Kien hemm diversi helplines li ġew introdotti, kien hemm it-25903,000 li kien għal dak li huwa social benefits, kellek ovvjament il-linja ġenerali u kellek ukoll tal-anzjani li kienet 25903,000 kif niftakar tajjeb. U wieħed mill-fatturi li kellna waħda mill-linji ġodda li kien servizz ġdid li tieħu pjaċir kemm kellek calls, imma min-naħa l-oħra rridu nżommu wara moħħna illi aħna qegħdin hemm veru, imma kien hemm nies li ġew bżonna. Kienet il-linja ta' solitudni. Dak kien il-1172. M'għandix il-figuri eżatti ma li nista' ngħid illi l-1172 tajjeb qabeż leverage ta' 80 telefonata kuljum. 80 calls per day. Ġifieri waqt l-aqwa tal-pandemija jew ħadha d-dejta ġifieri solitudni, hemmhekk qed naraw li kien hemm madwar 80 ruħ li kienu jċemplu kuljum biex jitkellmu. Jiġifieri din linja ma kienet toffrilek xejn. Xejn, mhux ħajmur iġiblek ix-xirja, mhux ħajmur jaqdik xejn. Sempliċement jaqsam ftit ħin miegħek. U hemmhekk il-1172 l-intenzjoni tagħna huwa li jibqa'. Jiġifieri aħna tinħarsu bħala servizz ieħor minn naħa ta' appoġġ illi dak il-servizz nibqgħu nagħtuh. Imbagħad li jċemplu nies fuq il-1172 kif għadt inti Marja kien hemm istanzi fejn ikollok telefonati oħra li jridu attenzjoni immedjata. Hemm ukoll għandna għalhekk forsi semmejt solidarjetà kibret ftit iktar. Hemmhekk ukoll bqajna illi fejn ikun hemm bżonn nirreferu x'imkien ieħor, ġieli kont tikollok bżonn tirreferi fis-sadajta filgħodu li ta' filgħodu x'inhu, illi wkoll nibqgħu dik il-kooperazzjoni. Ma s'issa l-intenzjoni tal-1172 hija illi inżommuh. Dik hija xi ħaġa ġieli. It-tieni mistoqsija tiegħek fakkarni Marja. Okay. Il-budget bħala ministeri mhux sigriet, effettivament sa Ġunju at most Lulju ikun hemm indikazzjoni ċara. Nixtieq forsi ninvestu ftit fis-solitudni, kien wieħed mill-fatturi li naħseb anke li jisu ftit jawis tajt ma pajjiż jgħin naqbtu ma' xurtin, jien naf nintaqgħu kuljum. Ma dak huwa xi ħaġa fejn nixtiequ nagħtu, ovvjament. Naħseb ukoll u forsi mhix direttament ta' din il-Ministeru ma nistgħu nagħtu sem hija fejn tidħol is-saħħa mentali, jiġifieri dan huwa fenomenu f'kull pajjiż huwa kkalkulat li llum wieħed minn kull tlieta tal-umanità, tal-popolazzjoni dinjija. Xi darba jew oħra ħajkollu issue ta' saħħa mentali, 1/3. U kif għadt inti hemm sfidi li tfaċċaw ġodda, forsi għax ma nafx forsi tagħmel ċarejn id-dar mat-tfal, mal-mara, hemmhekk ukoll nixtiequ li nagħtu ċertu impetus. Ovvjament, ma noħarbux bl-idea li għandna soluzzjoni għal kollox. Il-preparazzjonijiet għaddejjin, qasam soċjali ovvjament, huwa l-ikbar spender tal-gvern. Imma hekk tgħid tliet affarijiet nixtieq nara huwa ftit iktar is-solitudni u anke fejn jidħol il-feeling ta' bejnietna, is-solidarjetà dika verament nixtieq illi naraw, u xi kultant kapaċi ta' niftehmu ġifieri hemm mhux bl-idea li gvern oppożizzjoni dejjem at loggerheads. U issue ta' mental health kif qed forsi mhijiex issue tagħna dirett, imma fil-fatt bħala Ministeru il-Ministeru jiffandja diversi proġetti ta' Richmond u qed nitkellmu mijiet eluf kbar. U nagħmluha bi pjaċir, għandhom iktar forsi expertise, għandhom iktar reach, li nħarsu l-hemmhekk ovvjament li l-intejbu l-benefiċċji naħseb issa anke nies drawha. Kalla jrid jiena konvint fuqha li
dak li ħajkun hemm available nibqgħu l-istess linja. Żewġ mistoqsijiet jekk jogħġbok Ministru. L-ewwel rigward il-kwistjoni tal-kontijiet tan-dawl domestiċi. Nafu li dal-aħħar xahrejn tlieta ħafna nies kienu qed joqogħdu iktar id-dar minħabba ċirkostanzi differenti, ovvjament ewlenija l-pandemija, u naturalment il-konsum huwa iktar minn normal. Żied ma dan daqqa doppja għal nies li tnaqsilhom l-inkam jew saħansitra spiċċaw bla xogħol. M'hemmx xi mezz biex forsi dawn in-nies nieħdu sibhom anke jekk forsi mhux fuq rata permanenti, għalmenu jkun hemm reduction għal dak il-quarter. U tieni mistoqsija rigward tal dak li għandu x'aqsam mat-taxxi tal-proprjetà. Il-Kunsill Notarili ħabbar li sakemm ma joħroġ il-legal instrument ħajibda jibqa' jiċċarġja bir-rati attwali u mbagħad minnu l-bejjieħ u xerrej irid jiġri wara tat-taxxa għal-refund. Meta se joħroġ l-instrument legali, sissa dal-għoddu mhux qiegħed hemm. Imma ovvjament bejja u xerreja diġà ftehmu li ħajposponu sakemm joħroġ dal-legal instrument, ħajġri l-oppost ta' dak li kien intis. Ħanibda bl-aħħar waħda. Hawnhekk iktar milli qed nitkellmu fuq taxxa qed nitkellmu fuq boll. Għax fuq din naf xi ħaġa. Għandek il-bejjieħ li jeħel il-taxxa u għandek min ħajxtri li jeħel il-boll. Il-boll hemmhekk niżel b'ammont sostanzjali. Bħal dejjem ħadd tidħol f'nofs proċess. Hekk għandna aware li hemm proċess li għaddej, kollok konvenju qed tistenna wasal talih daħlet il-miżura ovvjament posponjeh. Żgur mhux forsi. Allura hemmhekk l-iskema ħabbret nhar it-tnejn qed isiru preparamenti illi ikun aħjar veru kif qed tgħid inti li dawk li għandu jħallas bi 1.5 iħallashom il-bidu, mhux iħallas imbagħad joqgħod jitlob refunds, li jien aware illi qed isiru preparamenti min naħa tal-Ministeru tal-Housing, tal-Komodazzjoni Soċjali. Il-legal notice hija imminenti biex ngħidlek tajjeb, imma rridu issa nagħlqu mhux bis-sistema is-sistema tkun in place, imma daħ jkollok ċertu tweakings, dak jaqalek naqra barra li jaqalek naqra ġenba. Mela dika biex ngħidu, fuq il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Ma rridux ninsew illi fejn jidħlu kontijiet tad-dawlu l-ilma. Il-waħda mill-wedit li kienet ngħid waħda mill-prinċipali fuq il-programm elettorali tal-2013 kienet it-traħħis tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma 25%. Kienet miżura li kienet tiswa xi 90 miljun fis-sena illi tat nifs lill-familji u tat nifs lin-negozji. Inti għawek korridu ma nistewx ukoll li ver, kun id-dar forsi tixar iktar television, ma forsi ħlejt anqas petrol jew diesel. Rridux ninsew li qed naraw traħħi sissa f'dak li huwa fuel ta' 35 cents fuq kull gallun. 7 cents maħniex qed nitkellmu fuq gallun, qed nitkellmu fuq il-litru. U għalhekk qed naraw li ura tkun xi ħaġa li tgħin ukoll kif dejjem qal il-Prim Ministru tkun hemm sfidi se nqumu għalihom kif qomna u jiena konvint il-blajnuna ta' kulħadd hemm barra nerġgħu kellha jrid noħorġu b'nuri. Nisperaw li ma jkollniex xi pandemija oħra Ottubru jew Novembru, kulħadd ifaqqa bla doċ. Ministru, xtaqt kjarifika żgħira. Dwar il-ħlas ta' darba ta' 250 euro il-min ħajkun qed jingħatek jogħġbu. Thank you. Dan huwa iktar milli għandek barra li għandek iż-żidiet fir-rati tajjeb, hemmhekk ħajkun hemm ħlas għal persuni li qegħdin jibbenefikaw illi jkollhom ħlas ta' darba, ġewwa isek light bonus. Tajjeb, mhux se jiġi fir-rikorrenti mhux se taraħ, imma ħajkollok dik biex ngħidlek naqra push start tgħidilha li trid. Ieħor ta' 250 euro. Ġewwa qed jorbtu mal-vouchers. U qed nitkellmu 700 euro kważi, jekk fal-familja l-erba' qed nitkellmu għal 700 euro fil-każ ta' fejn għandek nies qegħdin fuq jieħdu wkoll l-in-work benefit. L-iktar wieħed li kien popolari iktar minn kollox informazzjoni bil-benefiċċji li ħaddimna bħala Ministeru kien il-parent benefit. Hemmhekk ukoll ma ninsewx dak ta' nieħu ukoll sa 3 ta' Lulju u kien l-iktar kien hemm applikazzjoni tal-liġi overall hemm 11,000 il-parent benefit laħħaq madwar 7,000. Proporzjonalment. Hija xi ħaġa li turik ukoll li għandek ċertu parteċipazzjoni fid-dinja tax-xogħol, partikolarment nisa. Nirringrazzjakom, pjaċir nintaqgħu wiċċ imwiċċ u mhux fuq Zoom jew ma nafx fuq ix, ma tantx in tekniku. Verament hija komplu naħdmu kif ħdimna, jiena nagħlaq bapper wieħed. Is-solidarjetà interbwa mhux biss fil-kriżijiet, ejja nemmnu fiha
u ejja ngħixuha. Grazzi mill-ġdid dawk kollha li għadu jismawna u jarawna u grazzi lilkom tax-xogħol il-ħidma tagħkom ukoll ix-xogħol tagħkom importanti f'kull ċirkostanzi. Grazzi u ġurnata tajba. Innomina persuna li hija ta' sapport għalik u għajdilha grazzi biċ-ċans li trebbaħa weekend break f'lukanda ewlenija f'pajjiżna. U int tista' tirbaħ voucher ta' 50 euro għal-ikla. Ibatilna SMS fuq 5061 5012 bl-isem u l-kunjom ta' min tixtieq tinnomina. Għal aktar dettall idħol fuq is-sit one.com.mt. Inizjattiva ta' One bis-sapport ta' Visit Malta.